Il-orti tal-appell ikkonfermat sentenza ta' tribunal tal-revizjoni amministrativa li kien annulla deċiżjoni tal-autorità tal-artijiet li tieħu parti mill ġinin tal-gżira biex issir pompa tal-petrol. Il-orti għalet li l-konsultazzjoni minn qabel mal-konsill lokali tal-gżira kellat kun il-minimu li kien mistenni mill-autorità tal-artijiet. U ddikjarat koll li peress li d-deċiżjoni tal-autorità tal-artijiet kien sejkolla impatt fuq il pubbliku in ġenerali inklusi residenti tal-gżira li jifrekventaw il-ġinin, l autorita kella timxi ma livell ola ta' trasparenza raġonevoli u rispett għal ġustizja naturali. Il-Kunsil kien urta xafna li l-Gvern ba' għaddej u appella mid deċizjoni fejn kosta kollox rrit jieħu parti mill-ġnien. Bis sint kollaborista Konrad Borċ kien kienu koll spiċċa urtat li l-President tal-Partit Laburista l-Avukat Ramona Attart li tirrappreżenta l-Autorità tal-Artijiet kienet etton os lejn il-poplu tal-gżira. Meta l-pressjoni kompliet minnaħat tal awtorità tal-artijiet, borċman xie għal li u, u l-kunsill lokali kollu et jidġilet biex art tal-poplu ma tinqeriċ għal ħnizrija ta' negozjant u min għet jirraprezentax. Kien għal ukoll li membri u lijn tal partit laburista ħaduwa kontratiju għax waqaf l-autoritajiet. Ma kim publikament għal li bdan laġir il partit laburista mux etjati priorita prijorità l-ambjent u ma jistax jemmen kif nis olja fil partit laburista l-esti li jirdu l-uniku ġnien u l-uniku pulmun li għanda l-lokalita tal-gżira. Bil-ġnien istagġi salvat grazzi għad deċizjoni ċara tal-orti. l, l avukat Kler Bonello assistit li l-kunsill lokali tal-gżira f'din il-kawza u l-kunsilliri tal, tal partit nazjonalista dejem ħadmu b'saxħa biex biġdan il-ġnien jibqa jitgawda mill residenti